Ġiet imnedija inizjattiva ġdida li permezz tagħha se jiġi simplifikat il-proċess biex jinkisbu l-permessi kollha li għandhom x'jaqsmu mal-festi. F'dan l-istadju l-proċess se jkun limitat għal kisba tal-permessi f'dak kollu marbut mal-festi għajr aspett pirotekniku. Din inizjattiva tnediet mill-Ministri għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Edison Zarafa Civelli. Il-Ministru Bonnici spjega li din l-inizjattiva twildet waqt laqgħa pubblika li saret lejn tmiem is-sena li għaddiet. Qed naraw ukoll li din nestenduha imma s-sena d-dieħla fejn jidħlu l-permessi marbuta mal-piroteknika. Biex bekk inkomplu inkabbru dawn is-servizzi li qed inniedu llum aħna kommessi inkomplu ngħinu l-qasam tal-festi Maltin u Għawġin. Il-Ministru Camilleri sostna li l-festi f'Dibliet u l-Irħulu ma waħda mill-isbaħ affarijiet li jagħmluna Maltin. Permezz ta' dan il-one-stop shop li ser waqfu dawn il-permessi marbuta mal-festi u anke ma' attivitajiet oħra li jsiru fil-lokalitajiet tagħna jistgħu jsiru online b'mod iktar effiċjenti. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Civelli laqgħet b'sodisfazzjoni s-sem li se jagħtu l-Kunsilli Lokali f'din is-sistema. U dan seta' jkun possibbli grazzi wkoll għad-diviżjoni tal-Gvern Lokali li ħadmet jitfit mal-entitajiet konċernati sabiex il-volontira li tant għandhom għal-qalbhom il-festi Maltin ikunu jistgħu jagħmlu dawn bil-faċilità li jibqgħu fid-dar tagħhom jew anke minn fuq il-post tax-xogħol. Fost il-partijiet interessanti li ffurmaw parti mill-proċess ta' konsultazzjoni kien hemm il-Korp tal-Pulizija, rappreżentanti tal-Gvern Lokali u esperti fil-loġistika tal-festi. Ittejbet il-pjattaforma www.localpermits.gov.mt bilan li l-organizzaturi tal-festi jistgħu japplikaw għal permessi neċessarji u jtellaw id-dokumenti meħtieġa minn pjattaforma waħda. La darba jiġu sottomessi l-applikazzjonijiet jiġu proċessati b'mod effiċjenti biex jingħataw l-approvazzjonijiet meħtieġa fil-ħin.